L-għajnuna fil-budget li ġej se tkun l-aktar b'saħħitha żgħir u għal min jiflaħ l-inqas fis-soċjetà. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervent fuq One Radio fil-programm Sibt il-Punt. Fil-fatt il-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar il-preparamenti li għaddejjin bħalissa b'rabta mal-budget għal din is-sena, dan anke jekk kif l-imsieħba soċjali bdew jagħtu l-ideat u l-proposti tagħhom. Fil-fatt il-Prim Ministru tenna kif il-proposti tal-imsieħba soċjali mhux biss jiġu analizzati iżda wkoll diskussi fora diversi. Madankollu hawn, il-Prim Ministru rrimarka il-prinċipji li bihom il-Gvern se jgwida l-preparamenti għall-budget li jmiss, dawk ta' responsabbilta u sostenibilta. Dan anke sabiex ikompli fuq il-miżuri numerużi li introduċa l-Gvern fl-aħħar snin bħal dik ta' trasport pubbliku u child care b'xejn. Fuq kollox il-Prim Ministru sostna hekk fuq il-budget li jmiss. Se nibqgħu ngħinu lin-nies u li l-għajnuna li senatu titkun l-aktar b'saħħitha għaż-żgħir. Għal dak li jfilħu l-inqas fis-soċjetà tagħna u għaliex ngħidu dan. Għaliex f'mumenti ta' sfidi bħal dak li qed ngħixu bħalissa, ir-realtà turik illi ibati li żjed jekk il-Gvern ma jintervjenix biex jgħin, dak li jiflaħ l-inqas. Sa mhux qed ngħid li mhux se ngħinu kemm jista' jkolli l-kulħadd, imma li qed ngħidu huwa li rridu naraw li l-għajnuna titkun iffukata iżjed lil dawk li jistgħu l-inqas. Il-Prim Ministru tenna li bħal budgets tal-aħħar snin ta' Gvern Laburista dan il-Gvern qed ikompli jara li jassigura serħan il-moħħ dan anke quddiem sfidi internazzjonali li baqgħu jiddominaw fl-Ewropa u d-dinja. Sfidi li komplew jiddistingu lil Malta bħala pajjiż li poġġa fuq quddiem nett l-interessi ta' nisu. Dr. Bela ħabbar ukoll li l-Gvern mhux se jkun qed jibdel il-mekkaniżmu għall-kumpens tal-għolli tal-ħajja magħrufa aħjar bħala l-kola. Dan b'reazzjoni għad-dikjerazzjoni tal-General Workers Union ftit tal-Jemilu quddiem proposta li fil-fatt dan għandu jinbidel. Aħjar inkun ċar mill-ewwel u allura nissettjaw mill-ewwel il-prinċipju. Il-kola hija mekkaniżmu li mhux ġie maqbul illum bejn l-imsieħba soċjali kollha, ma ġie maqbul bl-iswed fuq l-abjad snin ilu. U allura ġala darba hemm dan il-qbil, qbil li jifforma kuntratt, il-Gvern żgur mhux se jkun qed jipprova ibabas jew jimmodifika dak il-mekkaniżmu għaliex forsi, mhux forsi, ekku l-għajnuna dit darba se tkun aktar minn snin oħra. Fl-istess waqt il-Prim Ministru tenna li l-kompetittività trid tibqa' fiċ-ċentru tal-importanza ta' dan il-Gvern biex bekk jiġu indirizzati wkoll it-temi li taħasbu lin-negozji. Madankollu Dr. Bela fakkar kif dan il-Gvern dejjem kien ta' spalla n-negozji u semma kif dan qed jidher biċ-ċar issek kif l-istat qed jagħmel tajjeb għaż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel u anke l-ispejjeż relatati mal-qmuħ u l-ġwies. Hawn Dr. Bela rrimarka wkoll is-sinjali pożittivi li qed juru rkupru min-naħa ta' pajjiżna. Tajna tbassir ieħor pożittiv tal-Bank Ċentrali. Rajna rekord ta' xiri ta' proprjetà residenzjali fl-ewwel seba' xhur ta' din is-sena. Rajna li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta reġa' qed jara numri ta' passiġġieri li kien jara fis-snin ta' qabel il-pandemija. Rajna li l-esportazzjoni laħqet iż-żewġ biljun euro sa' Ġunju. U rajna li żdiet il-beħħ fil-ħwieret meta kellek sitwazzjoni inversa fl-Unjoni Ewropea fejn il-beħħ fil-ħwieret naqas. Mela dawn huma ħames sinjali pożittivi, ħames sinjali importanti illi jurok moċċa li l-investiment li qegħdin nagħmlu fin-nies qiegħed iħalli l-frott tiegħu u li allura jnissel fija sens ta' pożittività u ottimiżmu biex sirrana bħal dan il-budget tant importanti nsejjaħlu jiena nibqgħu naħdmu sabiex nagħtu dak illi nies qegħdin jistennew minn għandna.